Laqda volontarja Breeds of Origin Conservancy flimkien mal-Kooperativa Maltija tal-Mos u n-Naċ huma imħasbin li l-Moza Maltija tista' tgħib darba għal dejjem. Ma' TVM News il-President tal-Kooperazzjoni Maltija tal-Mos u n-Naċ Daryl Grech qal li saret talba uffiċjali lill-Ministru għall-Agrikoltura biex il-popolazzjoni tal-Moza kkunsidrata indiġena tiġi klassifikata bħala waħda tradizzjonali u r-razza rikonoxxuta bħala waħda tal-lokal u medda. U stmat li fil-pajjiż il-popolazzjoni tagħha tinsab f'qagħda kritika ta' inqas minn 1000 ras. Nistgħu ngħidu wkoll li kienet lejxin tagħna. Anke kien l-annimal li għexna bis-saħħa tagħha tul anke snin tal-gwerra. Sfortunatament din il-bejma llum tinsab medda ġewwa pajjiżna, meta ngħidu ġifieri din il-bejma ġifieri l-popolazzjoni indiġena. Dik li aħna nixtiequ li tiġi klassifikata bħala popolazzjoni tradizzjonali. U dawn l-annimali indiġeni li jinsabu ġo Malta biss ġifieri għandhom vantaġġ ukoll fuq ir-rases introdotti li huma kummerċjali. Għaliex huma adattaw kemm mal-klima ta' pajjiżna kemm mal ċertu mart li huwa endemiku. Spjega x'jiddistingwi l-Moza indiġena Maltija. Mżewqa bil-wien differenti, kannella abjad bl-iswed ġifieri mżewqa b'ħafna l-wien, għamliet differenti ta' widnejn, ġifieri anke għandna termini marbutin mal-għamliet differenti tal-widnejn. U barra minn hekk il-Moza tista' tkun ngħidu aħna bil-Malti midliela ġifieri pila twil jew anke pila qasir ġifieri hemm it-terminu abbinat anke ma' dan it-tip ta' pil. Ġifieri il-Moza Maltija dik is-sabiħ tagħha li hemm dal-variations ta' din il-popolazzjoni għaliex qatt ma ġiet standardized ġifieri standardizzata bħala razza imma ta' min ukoll jippreservhom. Il-Moza Maltija renomata ħafna li kienet annimal li jipproduċi ħafna ħalib, ġifieri anke fi żmien meta konna kolonja tal-Ingliżi. Is-Sur Grech appella biex l-awtoritajiet jinċentivaw lir-raħħala għax hu l-kustodju ta' dan l-annimal u talab biex issir ħidma għal suq xira għal prodotti ta' dawn il-bejjem fosthom il-ħalib u l-laħam. Għalkemm aħna s-settur tagħna żgħir nista' ngħid li ma' qogħdin jekk nieħu eżempju bil-btannaċ u l-mos, u ġifieri għandi tama kbira li fl-aħħar mill-aħħar b'dawn il-prodotti ħanilħu nix market jew niċċa ta' suq niċċa ġifieri fejn nistgħu mmorru b'dan il-prodott li huwa ta' valur miżjud. Mat-talba trasaq ukoll dokumenti dettaljat ta' riċerka bid-deskrizzjonijiet tal-karatteristiċi tipiċi tal-Moza indiġena Maltija sabiex iservi bħala linja gwida tal-istandard tar-razza.